Fil-ġimgħat qabel inqatel l-Avukat Carmel Chircop kienet jipprova jiġbor is-sitt 100,000 euro li kellu jħallsu lura Adrian Agius, l-akkużat li allegatament ikkummissjona il-qtil ta' Chircop. Għalhekk dan il-mara tal-vittma hekk kif illum kompliet il-kumpilazzjoni tax-xhieda. Bid-dmugħ fajnija Mary Rose Chircop rrakkontat il-jum mela saret taf li r-raġel tagħha kien inqatel f'bir kirkara fejn spjegat kif suppost kellu jkun hemm binhom miegħu. Iżda mċerta li dakinhar tħassritlu l-lezzjoni. Ispjegat kif għal xhur sħaħ wara l-qtil tar-raġel tagħha. L-akkużat kien ipprova jannulla d-dejn li kellu permezz ta' kawżi fil-qorti fejn wara laħqu ftehim barra l-qorti għal persentaġġ żgħir mill-ammont oriġinali li kellu jagħti lura. Chircop inqatel fi sparatura f'garax fit-8 ta' Ottubru tal-2015. Adrian Agius qed ikun akkużat li kummissjona l-qtil. Fil-waqt li Jamie Vella u George De Giorgio qed ikunu akkużati li wettqu l-qtil. Il-mara ta' Chircop xhiedet kif oriġinarjament Agius magħruf bħala tal-Maksar kellu jħallas lill-żewġa 750,000 euro fejn wara ħlas ta' 150,000 euro kienet tfadel 600,000 euro f'dejn. Bid-data tal-ħlas kienet għal Lulju tal-2015. Ġara li wara li għadda żmien flimkien ma' żewġa marru jaraw villa f'Baħar iċ-Ċaq bħala forma ta' ħlas li ma' villa moġbitomx. Xhur wara qisemet li l-żewġa jitlob flusu lura iżda hu qatt ma tħallas. Kien ħames xhur wara l-qtil li Agius fetaħ proċeduri fil-qorti kontra Mart u iben il-vittma biex jiġi annullat il-kuntratt fuq il-villa fejn wara l-ewwel smih laħqu kompromess ta' ħlas ta' 150,000 euro biex jalqu l-każ darba l dejjem. L-qorti semet ukoll kif l-ispettur Sandra Zammit iddeskrivit il-jum tal-qtil fejn meta kelmet lill-mara tal-vittma dwar jekk żewġa kienx involut f'xi inkwiet imill l-ewwel semmiet lil Adrian Agius. Spiegat kif iqaltilhom kif żewġa u Agius qed jinkassar u rajin x'kembri kellhom rabtiet permezz ta' negozju li kienu jinvolvu flus kbar. Meta ġie interrogat, Agius ammetta li Chircop kien qed jiġri warajh għal ħlasijiet ta' dejn li kellu u li Chircop kien qallu li l-garanzija li kellu għas-somma li kellu jħallas li kienet il-villa issa hi tiegħu. Iżda Agius kien qal lill-pulizija li fil-jum tal-qtil u ma kienx Malta. Bil-konnessjoni tal-mobile ġiet ikkonfermata li kienet imqabda ma' Telecom Italy fl-istess jum.